Anki li Simon Gatt kien għamil l-intervista u kien bat li wkoll l-script. Tant ikunu xi kultant inondati bix-xogħol li ma kontx rajt l-script. U bażikament Charles Banjon laqas ma kien qara l-script. Wieħed mill-ikbar nistgħu ngħidu li fil-Partit Laburista huwa mfaħħar għal qasam soċjali kien il-Perit Mintoff. Issa ċ-ċertifikat li tal-Perit Mintoff għat-tmexxija tiegħek bejn 96 u 98 kienet li tlift il-boxla soċjali. Kif se tiggarantixxi li ma terġax tagħmel dawn it-tip ta' miżuri? Fir-referenza li tajt ta' tlifna l-boxla soċjali nħalli l-istorja tiġġudika. Jiena bniedem li naċċetta il-verdett tal-istorja. Għaliex meta kont fil-gvern kont għamilt ħlas ta' 50 ċenteżmu għas-servizz tas-saħħa fuq il-mediċini. Għax dak iż-żmien ir-riżulta li meta tagħmel hekk ikun hemm aktar attenzjoni fuq kif wieħed juża l-mediċini. Hija xi ħaġa li tneħħiet min-naħa tal-Gvern Nazzjonalista wara 98 u li għal diversi drabi mbagħad kellna lill-Ministru tas-Saħħa u anke l-Prim Ministru jilmenta kif il-mediċini kienu qegħdin jintużaw mingħajr ebda forma ta' użu razzjonali.